Proud of my politics. Dan l-isem ta' kampanja ġdida mill-Forum Żgħażagħ Laburisti. Kampanja bbażata fuq it-twemmin u t-tisħiħ tal-ideali soċjalisti, femministi u progressivi li qed imexxu l-pajjiżna il quddiem fil-mixja tiegħu. Il-President ta' Forum Żgħażagħ Laburisti, Naomi Kakija, spjegat kif l-FZL u kburi bil-progress li qed jikseb pajjiżna u għaldaqstant issa u żmien li b'dawn il-valuri bħala bażi tieħu iktar ħajja id-diskussjoni għal iżjed ideat. Iktar ma jkollna pluralizmu ta' idejat dejjem aħjar u nixtiequ li nkomplu nwasslu l-messaġġ tagħna ma' dawk in-nies illi forsi għadhom huma konventi mill-valuri tagħhom, però jiddejqu jesprimuhom. Għandhom post magħna, għandhom safe space magħna biex jiġu magħna, jingħaqdu magħna, jiddiskutu magħna u dejjem nibqgħu nkunu kburin bil-politika li nħadnu. Din il-kampanja se sseħħ primarjament online, kif ukoll bit-twaħħil ta' numru ta' banners fit-toroq u l-pjan ta' attività iktar il quddiem. Kakija spjegat kif b'din il-kampanja iridu jwaslu l-messaġġ li rridu nħallu warajna iż-żmien li persuna tkun attakkata għat-twemmin politiku tagħha u minflok ikunu diskussi l-ideat u l-valuri. B'hekk iktar persuni jkunu attirati lejn l-isfera politika u tikber id-diskussjoni biex isir iżjed ġid tal-pajjiżna.